it-tnejn tat-tieni ġimgħa matul is-sena, Sena II. Qari mill-Evanġelju ta' San Mark, kapitlu 2, versi minn 18 sa 22. Darba waħda, id-dixxipli ta' Ġwanni u l-Fariżej kienu sajmin u ġew u qalu lil Ġesù: għaliex id-dixxipli ta' Ġwanni u d-dixxipli tal-Fariżej isumu u d-dixxipli tiegħek ma jsumux? Qalilhom Ġesù: huwa l-ħbieb tal-għarus se jisumu sakemm l-għarus ikun għadu magħhom? Sakemm ikollhom l-għarus magħhom mhumiex se jsumu. Imma jasal il-jum meta l-għarus jitteħdilhom u mbagħad isumu dakinhar. Ħadd ma jraqqa mantar qadim b'wiċċa drab ġdida, għax inkella r-roqgħa l-ġdida issellet il-qadim u t-tiċrita tikber. U ħadd ma jqiegħed l-inbid il-ġdid f'damiġġani qodma tal-ġild, għax inkella l-inbid jifqa' id-damiġġani u jintilef kemm l-inbid u kemm id-damiġġani. Iżda inbid ġdid jitqiegħed f'damiġġani ġodda. Il-kelma tal-mulej, tifħir lilek Kristu. X'jiġi l-ewwel, is-sawm jew il-festeggiamenti? Ġesù ta' spjegazzjoni sempliċi lid-dixxipli ta' Ġwanni l-Battista. Hemm żmien lis-sum u żmien li tiffesteġġa u tiċċelebra. Li tkun dixxiplu u timxi ma' Ġesù ifisser li tesperjenza il-ferħ ġdid tar-rabta tiegħek ma' Kristu, imqabbla mal-ferħ tat-tieġ fejn wieħed jiequ sehem u jaqsam fil-barka u l-ferħ tal-koppja li għadhom kemm ingħaqdu f'imħabbithom. Imma jiġi żmien ukoll meta d-dixxipli tal-mulej ikollhom iġorru s-salib tat-tiġrib u l-purifikazzjoni. Għad-dixxiplu hemm żmien fejn jifraħ fil-preżenza tal-mulej u jiċċelebra t-tieba tiegħu. U hemm ukoll iż-żmien meta jfittex lil mulej b'umiltà, bis-sawm u b'soba għal dnubietu. Inti tifraħ bil-preżenza tal-mulej li hu dejjem miegħek u tesprimi soba u ndiema għal dnubietek? Ġesù jkompli jwissi lid-dixxipli dwar il-problema ta' moħħ magħluq li jirrifjuta milli jitgħallem affarijiet ġodda. X'rid jimplika Ġesù bit-taqbila tal-ilbiesi u l-imbejjed ġodda li ma titrattahomx bħal ma titratta dawk qodma? U jrid li l-moħħ u l-qalb tagħna ikunu bħal damiġġani ġodda tal-inbid, miftuħa u lesti li jilqgħu l-inbid ġdid tal-Ispirtu Santu. Int ħerqan biex tikber fl-għarfien u l-fehma tal-kelma tal-Alla u tal-pjan li hu għandu għal ħajtek? Mulej, imlini bl-Ispirtu Qaddis tiegħek, ħalli nikber fil-għarfien tal-imħabba u l-verità tiegħek. Ninfittex bil-ħerqa lilek fit-talb u fis-sawm, ħallin inżomm il-bogħod mid-dnub u nara li ħajti tkun taqbel aktar bisħieħ mar-rieda mqazza tiegħek. Għamel li dejjem insib il-ferħ fl-inarfek, fl-inħobbok u fl-inservik. Amen.